Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti, inġbarna hawnhekk f'dan il-ħadd fl-14 il-ħadd matul is-sena għal din l-Ewkaristija. L-liturġija tal-kelma llum tkellemna dwar il-missjoni, l-apostolat li għandu kull nisrani fil-ħajja tiegħu. Hekk f'din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu permezz tal-kelma li nisemgħu u l-Ewkaristija li nirċievu ġewwa qalbna, għalhekk biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa tagħna illi llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Roħ Manuel u Margherita Grima, ejjew nitolbu maħfra lil dan il-missier tagħna li tant iħobbna biex ngħixu dan il-mument Ewkaristiku kif jixra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti erġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem lil dawk li ntħlist mill-jasar ta' dnub. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ifirħu lil Ġerusalemm, tennew biha, intom il-koll ħbib tagħha, aqbżu bil-ferħ, intom il-koll li qsamtu swit il-qalb magħha. Hekk intom terdaw u tixbaw minn sider il-faraġġ tagħha, terdaw u tirtaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej, arani, se nifrex fuq slim bħal xmara, u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. U intom terdaw fuq id-drijajt intrefaw, u żżelu bikom fuq l-irkubtejn. Bħalma hom tfarraġ il-bina, hekk kien infarraġ lilkom, u f'Ġerusalemm titfarġu, taraw u tifraħ qalbkom, u għadkom bħal ħaxix iħaddar, u jarfu fil-qaddejja tiegħu id il-mulej. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, nedmin ta' dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm inta l-biża' femilek, ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejja waraw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin, ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs xmara, għalhekk nifirħu bih
u jsaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lil Alla. Ejjew isimgħu u ngħidilkom intom ilkoll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi t-tjiba tiegħu. Ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lil Alla. It-tieni qari eluq tal-ittra ta' San Pawla Apostolu lil Galatin. Ħuti ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja imsalba għalija u jiena d-dinja. Għaliex biċ-ċirkunċizzjoni jew mingħajra xejn ma hemm ta' siwi ħlief il-ħolq ġdid. U dawk kollha li jimxu fuq din ir-regola isliem u l-ħniena fuqhom ukoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qoddim ħadd ma għandu jħabbatni iżjed jien inġib ġismi il-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħalli is-sliem ta' Kristu jisaltam fi qlubkom. Ħalli l-kelma ta' Kristu tagħmel sħiħa fikom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien sejjeru. Għalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw, qed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq. U fit-triq sellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għajdu sliem lil din id-dar. U jekk is-sliem fija ikun hemm min iħobb is-sliem, jistreħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqawkom kulu dak li jqiegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fija titlu ma jilqawkomx uħorġu fil-pjazzjat tagħha u għajdu satrab ta' beltkom infarfru minn riġlejna u nħalluha għalikom. Ma kunu għafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidulkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. 72 reġgħu lura ferħanin jgħidu mulej ix-xjatin ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U għalilhom, iva jien kont naraħ ix-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlilkom. Ma dan kollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jifirħu għax isimkom miktub fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Tal-Evanġelju nafsu minnu bidna.
il-Vanġelu tal-lum huwa importanti ħafna għalina, kemm għalina għax aħna dan napplikaw ħafna għas-saċerdoti tad-diskors. Però waħda mill-affarijiet żbaljati jew inkolla li ma fimniex għadna bħala Kattoliċi illi l-missjoni avdata lill-Knisja mhijiex tas-saċerdoti biss imma tal-insara kollha. Għandna konċezzjoni żbaljata jew idea żbaljata u hemm bżonn nikkorreġuha illi l-missjoni ta' Ġesu fid-dinja bdiet, aħna nimmaġinaw li bdiet bit-twelid, għex dawk it-3 snin jippredka, salbuh miet rixoxta u tela s-sema. Qisu dik kienet il-missjoni ta' Ġesu u ma nirrealizzawx li l-istorja tas salvazzjoni, jiġifieri l-istorja li Alla fil-ħsieb immens tiegħu beda mill-ħolqien tad-dinja, ħalaqna ġbija tiegħu u għalhekk aħna nippruvaw nkunu perfetti fil-ħajja. Din daħlu ġo moħħkom ta' aħna nippruvaw nkunu perfetti. Meta nixtru xi ħaġa nippruvaw nsibu l-aħjar ħaġa, nippruvaw l-ħajjitna tkun l-iktar komda, nippruvaw nixtru l-iktar djar komdi bl-isbaħ veduti, għax aħna maħluqin għal perfezzjoni. Għax ħriġna minn xi ħadd perfett u fil-perfezzjoni biss nerġgħu nsibu il-ferħ tagħna. L-iżbal li nagħmlu illi aħna naħsbu li din il-perfezzjoni ħanilquha f'din id-dinja. Ma nirrealizzawx li aħna mixjin minn din id-dinja biex naslu fil-perfezzjoni meta jispiċċa dan il-ġisem. Għalkemm iktar ħaġa nibżgħu minnha biex nilqu l-perfezzjoni jridu neħilsu minn dan. Għax il-perfezzjoni materjali ma teżistix. Għax il-materjal kollu jispiċċa, kollu jweġġa, kollu jixjieħ u jispiċċa. Għalfejn qed ngħid dan. Għax il-missjoni ta' Ġesu għadha għaddejja fikom, mhux fil-qasisejn u l-isfijiet biss. U dan hu l-kunċett żbaljat li għandna. Kull Muhammad huwa missjonarju. Ġesu illum jibgħat 72 dixxiplu, mhux apostli, dixxipli. Aħna rċivejna l-Magħmudija, issa meta aħna rċivejna l-Magħmudija, jiena nista' noqgħod gallerija, niġi nisma' l-quddiesa, inqerxu kultant u nitqarben u noqgħod gallerija. Anzi, kultant nikkritika l-Knisja, kultant ngħid kemm huma jagħmlu affarijiet żbaljati, kultant infaħħarha, noqgħod gallerija u ma nipparteċipax f'din il-Knisja. Dan mhuwiex il-kunċett tan-nisrani. In-nisrani huwa missjonarju daqs is-saċerdot. U dejn iridu nifhmuha fil-ħajja tagħna. Jien illum ħanaqbad ftit punti li qal fil-Vanġelu llum li jien ħanapplikhom mhux għalina s-saċerdoti biss, imma għalina kollha bħala soċjetà. Aħna biex ngħixu l-Magħmudija tagħna u nsiru missjonarji, irridu ngħixu l-imħabba. Irridu nikkonvertu ħajjitna l-imħabba. L-Kristjaneżmu aħna x-xogħol tagħna mhuwiex ngħidu wara konvertejt 10 min nies. Ara l-Knisja tagħna kibret għax tagħmdu 200 oħra. Dik mhix il-missjoni tagħna. Aħna l-missjoni tagħna hija li niżraw iż-żerrija. U d-żerrija niżrawha kif ngħixu. Alla hu li jikkonverti, Alla huwa li jbiddel il-qlub. Ħadd ma jbiddel il-qlub li falla. M'għandix qawwa jiena li nikkonvinċi l xi ħadd jiġi l-quddiesa jiena jew jgħid ngħidlu tagħmel. Jiena meta jara kif qed ngħix jiena, meta jara li ngħix bl-imħabba fis-soċjetà tiegħi, għax din mhux ħanitlobkom tippritkaw ta' kif ħanejxu hemm barra fil-familja, fuq il-post tax-xogħol. U din li aħna ma nistgħux nifhmu, speċjalment bħala soċjetà Maltija. Aħna qisna qtajna ir-relazzjoni, il-Knisja l-Knisja minn dak il-bib il-ġewwa mbagħad minn hemmhekk il-barra ħallini ngħix kif irrid. Din hija marda kifra ta' fis-soċjetà tagħna. Aħna kultant ma nagħmluhiex bħażen ta' imma ngħixu u nista' nkun saċerdota ngħixu nistgħu jiġbieħu. Jiena mill-bib il-ġewwa nemmen
imma minn hemm barra minn dak il-bib il-barra ħallina ħanejx din attenti ta' għax waħda mill-affarijiet li jgħidilna Ġesu ħanibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Ġesu tafu x'jiġrilu il-ħaruf quddiem il-lupu jiżbranaħ. Ma Ġesu jgħidilna irridkom tkunu ħrief. Tibqgħu ħrief. Xi noħorġuhom barra t-tentazzjoni li nsiru l-pup aħna. Għax jekk hemm lill-pup blupu ieħor tittiġġielidlu. U din l-ikbar tentazzjoni. Għalhekk ma nagħmlux differenza bejn dak li nemmnu fih u dak li ngħixu. Tgħidli Fader, u kuk toħroġ hemm barra u ma tkunx lupu ħadd salva. Din jeżis differenza tal-rridu nifmu. Jiena fil-familja tiegħi kif qed ngħix? Ta' lupu jew ta' ħaruf? Fil-post tiegħi tax-xogħol qed ngħix l-imħabba, qed inħobb il dawk ta' madwari. Imma tħobb taf xi ġifieri min veru jħobb jaf li tiswa ħafna ta' tittaqta fil-laħam il-ħaj. Qed ngħixu f'soċjetà tlifna dak is-sens li kellna fl-antik. Nieħdu ħsieb il ta' madwarna. Kulħadd jgħix għal rasu. Qabel il-ġenituri tagħna konna nieħdu ħsiebhom, nżommuhom id-dar, nippruvaw ngħinuhom, nżommuhom komdi kemm irrid, kemm jista' jkun. Illum kważi qed ngħidu noqtluhom aħjar, nkunu komdi jew. Nitfewhom f'xi dar u ma mmurx inżuruhom. Tirrealizzaw illi dak li niġu l-Knisja għalih u dak li ngħixu għan barra huwa differenti, dan jinsab anke f'ħossna s-saċerdoti ta'. Jien nista' nkun saċerdot ħsiebni li nagħmel partit ta' flus jew xi business, jew niġbor l-arti, jew ma nafx nagħmel. U nista' nkun saċerdot u niġi għat-tieni punt. Ġesu jgħidilna la tieħdu but, il-but huwa il-flus. Aħna sirna nserħu rasna fuq il-flus. Jien jekk ħanibni dar, ġew koppja le Fader ta' mhux ħaniżżewġu għalissa għax għad tridu nixtru d-dar, għad tridu nibnu d-dar, għad tridu nimlewha bl-affarijiet, u mbagħad kibqa' għandna ġarġar flus inġibu tifel fid-dinja, kibqa'. Din li mħabba jeżis ħunti. Jew li tafda falla. Tgħid li Fader billi tafda fall ħadd ma miet bil-ġuħ, jeżis ħunti. Nafx qed ngħid. Ħadd ma miet bil-ġuħ. Imma knafdaw Alla jipprovdilna. Il-but, anke s-saċerdoti, aħna kultant naħsbu li billi niġbru ħafna flus għall-Knisja u billi nżejnu billi nagħmlu l-affarijiet tad-depp u tal-fidda. Mhumiex affarijiet żina, però jien għalih mhumiex l-ewwel priorità fil-Knisja. L-ewwel priorità li ngħin il dawk ta' madwari, ngħin il-batut, ngħin il dik il-familja li ma għandix tieq. Għalhekk imbagħad hawnhekk il-but, il-ħorġa, tafu x'kienet il-ħorġa? Il-ħorġa kienet tal-fqar. Kienu jgħaddu bil-ħorġa u kulħadd jitfalhom xi ħaġa x'jieklu. Aqqas dik ma għandkom tieħdu magħkom għax ukoll tiddevjakom, tfixkilkom fil-missjoni tagħkom. Bil-qorq. Min ma kienx jilbes qorq fi żmien Ġesu? Is-serv, l-iskjaf. L-iskjaf. Għax rridu nkunu għas-servizz ta' ħadd ieħor. U dan rridu napplikaw ħeżiskuti fil-ħajja tagħna ta' jien bħala saċerdot qed inkun veru ta' servizz għall-insara, qed ikun disponibbli. Waħda mill-affarijiet l-iktar diffiċli biex issib fost is-saċerdoti waqsis biex jaqarar. Joqgħodlok sagħtejn fil-konfessjonarju jaqarar. Għax ħadd m'għandu paċenzja jagħti l-ħin lil ħadd ieħor. Jien bħala missier qed inkun ta' servizz għal uliedi x'jiġi l-ewwel li mmur nixrob mal sħabi ma fija xejn ħażina x'tmur darba fil, imma li tmur kuljum u tabbanduna lil uliedek ma tgħaddix ħin ma' uliedek. Tiġi marti l-ewwel qabel ħadd ieħor, qabel il-ħobi kultant jekk hemm bżonn il-familja tiegħi. Jiena qed inkun disponibbli
Is-soċjetà tagħna li għamletna egoisti. Ma għadniex nieħdu ħsieb il-dak tiftakru fl-antik, forsi ma tiftakru xi ħadkom żgħar iktar minni. Imma konna nieħdu ħsieb anke dik ix-xwejħa li toqgħod f'dik it-triq, forsi nsajrula xi ħaġa. Imut xi ħadd fil-familja konna nsajru lil dik il-familja li mitilha l-missier għax ma jkollhomx moħħ isajru. Dawn huma affarijiet li insejnihom u abbandonajnihom. U dan hu l-Vanġelu eżiskuti. U dan ma nistax nagħmlu jien ma nistax inkun fl-università fejn taħdem int, jien ma nistax ikolli l-kuntatt maż-żgħażagħ li għandek int, jien m'għandix il-kuntatt mal-pazjent li taħdem miegħu int. Qed nittrattah dak il-pazjent bħala bniedem. Jew nitfalu li kelem u mdabbar rasi biex noqgħod nilab bil-mobile. Kieku kienet ommok jew missierek kont tagħmel hekk. Eżis ħuti, dan il-Vanġelu tal-missjoni, Ġesu jibatna kollha missjoni ta' mhux is-saċerdoti biss. Mhux biex inweġġa l-ħadd ta' tifhmu nix ħażin ta'. Imma jasra kemm ma ngħixux il-quddiesa hemm barra għadna ma tammidniex sewwa ta'. Issa forsi taraw li nisbalja xi bniedem ukoll. Imma Ġesu jara li almenu qed nippruvaw. Almenu qed nippruvaw ngħixu. Dak li jgħidilna fil-Vanġelu llum, x'kien il-ferħ ta' dawn l-apostli aw disċipli li ġew lura illi il-kelma tal-Alla qed taħdem. Allhom tkunux ferħanin b'dan ta'. Jiena nista' niġi tapinu noqgħod inqarar sa nofsinhar in-nofsija u noħroġ ferħ għax ngħid ara jgħint ħafna nies jew smajt ħafna nies jew daħal xi ħadd imdejjeq u forsi ħareġ bitbissi ma mhux ikun merti tiegħi ta' għax jiena qed inwassal biss il-grazzja tal-Alla u kif tkun twassal il-grazzja tal-Alla hu jagħmluhom ferħanin jekk int wara l-qerrejt ħassejt ferġa' qalbek mhux għax tajjilek il-qassis ta' dik hija l-grazzja tal-Alla tas-sagrament. L-qassis huwa biss dak li jwassal. Imma għandna nkunu ferħanin għax is-saltna tagħna dan li jibnija. Jgħidilna ċartu tont. Immi firħu għax għandhom isimkom miktub fis-smawiet. Jien mhux ngħid iktar naħseb fimtuni l-messaġġ kien ċar hawn ħafna fuq xi tgħid. Naħsbu ftit fuq dan il-Vanġelu eżis ħuti. Ejjew verament nieqfu ftit u nieħdu impenn u ngħidu imma jiena fejn nista' nkun. Pereżempju ċertu affarijiet li tistgħu twasslu intom, in-nies li ma jiġux hawn, il-messaġġ intom tridu twaslulhom, mhux jien. Jien ma nistax inkun mal-ħbieb tagħkom milli ma jiffrekwentawx il-Knisja, din il-missjoni tagħkom eżis ħuti. Din tfisser tkun nisrani fejn tkun ixxeret il-paċi, ixxeret l-imħabba. Bil-mod kif tgħix ta' mhux tagħmel xi pritka. U jekk fuq il-post tax-xogħol tkun paċenzjuż tħobb tgħin il-dak li jkun, jekk xogħolok tagħmlu sewwa, intom tagħmlu għad-differenza taraw saċerdot li għamil dmiru sewwa u saċerdot li forsi inqas għax jeżisti kollox fid. Tgħidu wara, dak saċerdot ta' eżempju, dik kollha, dik il-pritka, dik il-missjoni, ma rridu nagħmlu xejn speċjali. U s-saltna tagħna u isimna jkun miktub fis-smawiet. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa. Ek issa nifhmu x'ħanamlu l-istaqrija tal-fidi tagħna. Nkunu nafu x'qed ngħidu li fiex nemmnu aħna niddikjaraw fiex nemmnu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħala s-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel, mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu, mietu difnu. Fit-telet jum għam minn beluwiet skont il-kodba mqazza u tella s-semmu qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mitin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liber u li hu meqjum u mweġġaħ
flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma minn l-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis nitolbu lill-Alla biex permezz tal-kelma tiegħu jurina l-mod kif insiru ħabbar awtentiċi tas-saltna tiegħu billi ngħidu nitolbu flimkien mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Vanġelu. Mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Vanġelu. Għal dawk li għandhom responsabilità fil-Knisja biex ixerdu messaġġ ta' sliemu tama fi Kristu u l-Evanġelu tiegħu nitolbu mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Vanġelu. Nitolbu għal dawk il-bnedmin li jaħdmu biex inisslu l-ferħ u t-tama f'ġejjieni aħjar għal bnedmin ħutu. Nitolbu mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Vanġelu. Għaż-żgħażagħ li għadhom ma skoprewx fejnu l-veru ferħ ta' qalbhom u qed jarmu id-don sabiħ tal-ħajja billi jaqgħu vittmi tad-droga u x-xorb. Nitolbu mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Vanġelu. Għalina l-koll li ninsabu għan miġbura għal din l-Ewkaristija biex ma nibżewx nuru li aħna nsara vera billi ngħixu l-impentana fis-soċjetà u li nkunu messaġġiera tal-paċi u t-tama. Nitolbu mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Evanġelu. Tolbuk mulej għal-ħutna melkin kollha b'mod partikolari għal dawk li llum qegħdin nofru l-Ewkaristija għalihom. Nitolbu mulej għamel minna xhieda ħajja tal-Evanġelu. U Alla fil-mamudija inti ssejħilna biex ikunu lesti ħalli nxandru s-saltna tiegħek. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li ngħixu fil-libertà il-Vanġelu biex fl-ambjenti kollha li nkunu fihom nuru l-kelma tiegħek ta' mħabba u paċi bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsakraw lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex min jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu l-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq, nissu ħajr il-mulejja Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem, wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħinina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jirtedu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet, ma' s-serafini bil-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom nitolbuk tilqa' t-talb u t-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek u ngħidu Qaddis, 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 lej Alla tal-eżerċiti, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet.
Qaddis tassew, int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex miraj hibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-iklam, ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewtijek mulej, nxandru l-ferħu l-qawmin tijek, nistennew s-sema tiġi fil-gloria. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbuk til-qana għawn u d-dimek biex naqduk. Mitxo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. L-mod partikolari nitolbu għall-erwieħ ta' Manuel u Margherita Grima li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bildu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan il-missil li lidna permezz ta' Ibnu Ġesu jibatna nkunu missjonarji fil-post fejn ngħixu, billi ngħixu l-imħabba, billi ngħixu l-paċi. Għalhekk jew nitolbuh bit-talba li hu stess għallimna u ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, mela daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija, slim u laqda li jintrit fija, li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur ta' Ġesu Kristu. Nismu li nisal tal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzawk Ġesu tal-grazzja li tajtna li nkunu missjonarji fil-postijiet fejn ngħixu, fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Għamel li nwasslu l-kelma tiegħek permezz tal-mod kif ngħixu, tal-eżempju li nagħtu, bis-sempliċità imma b'imħabba. Glorja lil missier li liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Issa li jimtlejna bajnuna kbira fl-Ewkaristija, nitolbuk mlej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u għas-salvazzjoni ta' ħutna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.